Il-Gvern m'għandu l-ebda ħsieb li jolli l-kirjiet tal-proprjetà tiegħu għajr għal dawk li mhumiex skont il-liġi. Għal dan is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Falzon waqt il-laqgħa ta' Gvern li jisma' ta' 2 filgħaxija. Falzon kienet iwieġeb għal mistoqsija ta' Mark Vassallo, wieħed mill-persuni fl-udjenza. Segretarju parlamentari spjega kif il-Gvern qed jimplementa iż-żieda fil-kirjiet li kien daħħal Gvern Nazzjonalista u dan biex ikun konformi mal-liġi. Spjega kif fl-2010 l-ammont massimu li seta' jitħallas kien ta' €185, iżda fl-2013 il-kera tal-Gvern għoliet bi 15%. Punt ieħor li tqajjem kien dwar il-policy fuq l-imwejjed u s-siġġijiet li jintramaw barra l-istabbilimenti. Is-Segretarju Parlamentari irrikonoxxa li dawn qegħdin joħolqu problemi u għalhekk qal li jeħtieġ li jiġu regolarizzati. Huwa ta' assigurazzjoni li din il-policy se tkun implementata qabel is-sajf li ġej. Min-naħa tiegħu Jeremy Dalli staqsa dwar il-garaxxijiet tal-Gvern. Ħajkun xi skema biex inbijaw il-garaxxijiet. X'tip ta' garaxxijiet eżatti ħajkun f'din l-iskema? Is-Segretarju Parlamentari qal il-Gvern se jkun qed joħroġ għal bejn madwar 2400 garaxx u li l-prezz se jkun qed ivarja skont żewġ sitwazzjonijiet. Fil-każ ta' garaxxijiet li jinbnew mill-Gvern imma mikrija lin-nies mhux se tkun qed tinbih l-arja imma r-rata se tinħareġ skont il-metru kubu. Fit-tieni każ il-prezz se jkun irħas għal dawk il-garaxxijiet mibnija mill-persuna u mhux mill-Gvern.